F'bosta pajjiżi madwar id-dinja matul il-ġurnata tal-Ħadd ġiet ċelebrat Jum l-Omm, ġurnata li matula niftakru fir-rwol mill-aktar importanti tal-omm fil-familja iżda wkoll f'bosta sferi oħra tas-soċjetà. Iltqajna ma' diversi familji li flimkien kienu qed jiċċelebraw din il-ġurnata mill-aktar għażiża. Sabiħa ħafna mal-familja u nimmissja t-tifla x'qiegħda xogħol. Our relationship is special every day, so we don't really need Mother's Day to be special. My mother is a very important person in my life, so it just basically means, appreciating for what she's done for me. Għaseb pala valur sentimentali, diffiċli biex tħabbata ma li tatni tul ħajti kollu. Illum inti x'għamel faċendi? Le, faċendi diġa għamluhom li raġel u t-tifel. U ġew li l-breakfast. Speċi ħadd gost ħafna biha dik. Xejna niklu xi ħaġa barra. Bat naraw minn hemm u skont id-daqqa nimxu ta' tfalu. Li għamlet magħna intu għal kollox għall-ġurnata. Issa, marru nieħdu xi ħaġa mbagħad il-lejla jiġu għandi. Ħajtini ġurnata biex nkun iktar relaxed u minn soltu. Ix trissetku mama mhux ġed sabiħ iżjed minn hekk fid-dinja. Apprezzament il-mama tiegħi u l-mama tar-raġel ovvjament għax jagħmlu ħafna magħna x'kieku ma nkunux nistgħu nibqgħu naħdmu. Kieku kellek tiddiskrevija l-mama tiegħek, kif tiddiskrevija? Ġiet tajt iċ-ċajt. L-omm tagħtek il-ħajja u ġifieri l-ħajja li sbaħ ħaġa fid-dinja. Sa dan it-tant fil-kappella tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin saret qudiesa speċjali fġieħ l-ommijiet kollha, b'mod partikolari għal dawk li m'għadhomx magħna. Għal din il-qudiesa attendew bosta ħabsin li permezz ta' ġabra speċjali ippreżentaw tablet lil Damien Ebejjer, tifel marid bil-kanċer. Tkellimna ma'hom Damien Justine Aquilina li fissret il-ferħ tagħha għal dan il-ġest mill-aktar sabiħ qalbina. Ma niddejjaqat niġija, għall-lavorja nagħmel għall-biżew dan nitlaqgħu nħallihom warajna ma niddejjaqat. Daw għandhom il-qalb speċjali kbira. Marbuta mat-tema ta' Jum l-Omm, Justine fissret xi tfisser din il-ġurnata għaliha. Dis-sena naqra diqa għalija, għadni kif tlift il-mami milix, u naqra diqa, però xorta. Għandi erba' titfal. Hija festa ta' tbatija u ta' ferħu kollu. Id-daħqa tagħhom iġiblek il-ferħ tal-ġimgħa kollha. Fl-istess waqt tkellimna ma' Swor Marija Adel Baldacchino li ilha tajn fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin għal dawn l-aħħar 21 sena bl-aħħar 9 snin isservi fuq bażi volontarju. Hi tiddeskrivi lilha nfisha bħala omm tal-ħabsin kollha. Jiena nemmen li għalkemm huma privi mill-imħabba mod speċjali da żmien li qegħdin hawnhekk, imma minnaħa tiegħi provajt nitfa' l-imħabba kollha fihom. Fil-fatt inħosshom parti mill-familja tiegħi. Matul il-qudiesa d-direttur tal-ħabs Emanuel Camilleri ppreżenta l-kappillan tal-ħabs Franco Fenech b'donazzjoni ta' 200 euro li se jmorru għal tnedija ta' għaqda mhux governattiva Rise li għandha tajn fl-inklużjoni tal-ħabsin la darba jiskontaw is-sentenza tagħhom. Jiġu ttakkeljati anke jew silsa ta' waslu għal kriminalità, ġifieri nittakkeljaw il-core beliefs tiegħu. Imbagħad bil-mod gradwalment jiġi inserit fis-soċjetà, possibilment anke li qabel joħroġ diġà jkollu anke x-xogħol. Jolant Spiteri, Net News.